Merħba ħbib għal dan 12 il-programm, jiġifieri wasalna fit-12 il-jum fil-lat tal-Omer, lat ta' 49 ġurnata li għandu jwassalna għal festa ta' Pentekoste. Kif aħna kmandati anke fit-Tora l-istruzzjonijiet li Alla ta' lill-poplu tiegħu lilna. U għaldaqstant biex niftħu l-programm ejja ħalli ngħaddu għal ħsieb tal-ġurnata u llum il-ħsieb tal-ġurnata ħadtu minn l-ewwel ittra ta' Pietru, l-ewwel ittra li Pietru kiteb il-dawk il-lut messjaniċi mxerdin mad-dinja kollha fid-diaspora, kapitlu 2, vers 2. Bħal trabi ta' twelid ixxenqu għal ħalib safi, il-ħalib tar-ruħ, biex bih tikbru sa ma taslu għas-salvazzjoni. Jekk intom ta' bilħaq doqtum kemm hu tajjeb il-mulej. Ersqu mal-għalejh li ju dik il-ġebla ħajja li kienet imwarba mill-bennejja, imma magħżula minn Alla bħala ġebla għażiża. Ġenituri responsabbli dejjem jieħdu ħsieb u jaraw illi jagħtu l-aħjar lill-uliedhom. Speċjalment meta l-ulied għadhom trabi ta' twelid, trabi ħansejħuhom hekk tal-ħalib. U allura joqogħdu attenti ħafna l-ġenituri li daw trabi jituhom ambjent sikur, ambjent fejn jistgħu jikbru b'saħħithom, ambjent mingħajr periklu, ambjent nadif ħafna. Jieħdu ħsieb pereżempju li ma jkunx hemm batterja li tista' tmarrad il-uliedhom. Imma l-iktar ħaġa importanti li l-ġenituri jistgħu jagħmlu hija li jsaħħu l-immunità ta' uliedhom. Jiġifieri isaħħu jagħtu lill-uliedhom ikel bnin biżżejjed sabiex tikber dik l-immunità li tiġġieled dik xi ħaġa li tiġġieled kontra il-mard f'ġisimna. Sakemm fil-fatt sakemm it-tarbija tibda tikol ikel solidu, l-aħjar ħaġa biex insaħħu din is-sistema, l-aħjar ħaġa biex inżommu tarbija tikber fis-sikur, tikber b'saħħitha huwa il-ħalib tal-hom. Imbagħad hemm ħafna raġunijiet differenti għalfejn ħafna nies jażlu illi flok jagħtu l-ħalib pur tal-hom li trabi tagħhom ituhom il-formula, is-supplement ħanejdulu hekk. Għalkemm is-supplement mhuwiex xi ħaġa ħażina, imma ma jista' jieħu post dik xi ħaġa naturali, dak il-ħalib naturali tal-hom, dak il-ħalib li l-hom tisqi lit-tarbija tagħha. U għalkemm is-supplement jirsaq ħafna qrib l-oriġinali, imma meta niġu biex nisqu t-tarbija xejn ma jista' jagħti nutrimenti lit-tarbija tagħna daqs dik il-ħaġa li Alla ħalaq naturali. F'kelma waħda, is-supplement tajjeb kemm hu tajjeb imma ma jagħmilx dak kollu li jagħmel il-ħalib naturali tal-hom biex jipproteġi lit-tarbija milli timrad u li tikber b'saħħitha fil-fatt. Tajjeb? U l-istess nistgħu ngħidu għal kelma tal-Alla li hawnhekk meta Pietru qed jitkellem fuq il-ħalib safi qed jirreferi it-tagħlim li aħna nikbru fih. Il-ħalib safi hija f'dan il-każ it-tagħlim tal-kelma tal-Alla li aħna nikbru fiha. Dan huwa il-punt li Pietru qed jagħmel meta qed jaħeġġiġna biex nixxenqu għal dak il-ħalib safi. Mhux li nixorbu minn ġol fixkom bħal tarbija, ta' mhux hekk qed jgħid Pietru. Pietru mhux qed jgħid in-nisma ma tridx ixorbu l-kelma tal-Alla ixorbu iskom tarbija qed tixorbu minn ġol fixkom. Imma Pietru qed jgħidilna ixxenqu għal dak li hu pur, ixxenqu għal vera kelma ta' Alla. Bħalma tarbija tixxennaq għal ħalib tal-hom, hekk aħna għandna nixxenqu għal kelma tal-Alla. Bħalma tarbija tixxennaq għal ħalib pur tal-hom, għax importanti li nużaw il-kelma pur f'dan il-każ. Bħalma tarbija tixxenna għal ħalib pur tal-hom, hekk aħna għandna nixxenqu għal ħalib pur, għal tagħlim pur meta niġu għal kelma tal-Alla. L-istess bħal ħalib tal-hom, il-kelma tal-Alla hija sodisfaċenti
Kolla nafu li it-trabi meta jixorbu l-ħalib tal-om jintlow u allura sodisfaċenti. Hija ta' komfort, nafu wkoll ir-rabta li tikber bej l-om u t-tarbija meta l-om tredda it-tarbija tagħha b'mod naturali, tisqiha b'mod naturali u fl-istess ħin ukoll hija u l-ħalib huwa pur. U l-istess il-kelma Alla, l-kelma Alla pura tissodisfana, hija ta' komfort għalina. Imma dejjem meta nafu illi hija pura. U meta nikbru bil-kelma Alla pura, nikbru b'saħħitna fil-mulej. Il-problema tiġi meta inħallu il-bniedem jinterpretanna x'jaħsebu dak li Alla qiegħed jgħid. U meta jiġri hekk allura issa flok qed nieħdu il-kelma Alla x'inkunu qed nieħdu? Inkunu qed nieħdu is-suppliment. Ħanġibilkom eżempju, pereżempju llum nafu fil-Knisja moderna, speċjalment dik li ġejja mill-Amerika, kemm hija totalment kontra li żżomm u tiċċelebra s-seba' festi tal-mulej, kif tirriġetta fil-fatt is-seba' festi tal-mulej, imma mbagħad inżommu l-festi pagani li ħolqot il-Knisja Rumana Kattolika u nimxu wara dawk. Mela inwarbu l-festi tagħna li huma puri li Alla għalinna sommuhom jum għaddis, mbagħad inħaltuhom minflok nieħdu s-supplement u nieħdu dak illi l-bniedem ħoloq il-festi li ċċelebraw il-festi illi ħoloq il-bniedem. U hawnhekk inkunu qed nagħmlu pereżempju dan huwa sempliċement wieħed minnhom. Nistgħu ngħaddu anke għal-jum għaddis tas-Sibt. Meta inti qed twarrab ir-raba' mandament, apparti li qed twarrab ir-raba' mandament qed tikser ir-raba' mandament u jekk inti qed tikser il-kelma Alla, allura nafu illi qed tagħmel dnub għaliex Ġwan jgħidilna illi d-dnub huwa l-ksur tal-liġi, mela jekk inti m'intix iżżomm is-Sibt qaddis qed tikser il-liġi, imma mbagħad flok is-Sibt nagħmlu ġurnata oħra u min jagħmel il-ħadd u min jgħidlek isma' jiena niddeċidi jien meta nżomm jum qaddis. Allura x'qed nagħmlu? Qed inneħħu dak li huwa pur mill-kelma Alla. M'aħniex qed nieħdu l-kelma Alla pur imma qed nissodisfaw ruħna minn għalina dak li huwa supplementari b'dak illi l-bniedem qiegħed jagħmel. Aħna nikbru fis-salvazzjoni tagħna tiegħi meta nixorbu ħalib pur. Meta nixorbu l-ħalib pur, meta nieħdu l-kelma Alla pura, inkunu qed nikbru fis-salvazzjoni tagħna. Jekk il-kelma li qed nirċievu hija imħalta allura ma nistgħux nikbru f'dak li Alla irridna li nkunu. Għaliex? Għax hemm differenza. Nerġa' ngħid, is-supplement għalkemm jidher li huwa tajjeb, imma mhux tajjeb daqs il-naturali. U jekk inti qed tieħu s-supplement u mhux tieħu naturali, iċ-ċansu li jistgħu jinqalgħulek il-problemi u daqsant meta niġu għall-kelma Alla jekk inti qed tibdel dak li hu pur ma dak li huwa supplementari ma tistax tikbel, ma tistax tiġi f'dik il-pożizzjoni li Alla iridek li tkun. Kollha konna spiritwalment morda. Imma Alla permezz tal-kelma pura tiegħu irid ifejjana. U konna kollha spiritwalment morda għal-mewt. Nafu? Allum nafu li kuqqajna fit-tagħlim li konna fih speċjalment f'dan il-pajjiż meta inti titwieled u diġà timbrat reliġjożament, jekk inti ħateqpa f'dak it-tagħlim qarrieq, inti m'hemmx ħajja ġdida għalik fil-ħajja fid-dinja li ġejja. U għaldaqstant kieku għal min jeqpa' fil-ħażin huwa spiritwalment marid għal mowt. Imma Alla oġbu li jerġa' jwellidna mill-ġdid. Għal dawk kollha li jridu jixorbu il-ħalib pur, għal dawk kollha li jridu jgħixu il-kelma Alla pura, Alla jerġa' iwellidna mill-ġdid. Ejja ħalli t-tarbija bħal tarbija tal-ħalib nixxenqu għal dak it-tagħlim. Ejja ma nħallux aktar in-nies imexxuna, ejja ma nerġgħux niġu imqarqa bħalma konna, ejja ma nkomplux nirtu gideb bħalma jgħid anke il-profeta fejn jgħidulli gideb biss iwritna. Ejja ma nibqgħux ngħixu f'dak il-gideb. Ejja ħalli ngħaddu verament għal kelma pura ta' ħalib. U fil-fatt jekk inti verament
Jekk inti verament għandek il-Jaxua ġo fik. Ftakar li Jaxua huwa it-Tora ħajja. Jaxua huwa l-kelma tal-Alla, it-Tora hija l-kelma tal-Alla. Etta ħafna drabi nerġa' ngħidha għax l-iskop huwa li nikbru fil-mulej, it-Tora hija l-qalb tal-Alla. Jekk trid tkun taf minnu Alla trid issegwi t-Tora. Jaxua huwa l-kelma tal-Alla magħmul bniedem. Għalhekk Jaxua għalilna imxu warajja. U biex nimxu wara Jaxua irridu nixorbu il-ħalib pur, irridu nimxu mal-kelma tal-Alla pura u mhux ma' dak is-suppliment li qed ipoġġilna l-bniedem qudiemna. Ejja ħalli flimkien nagħlqu dan il-programm b'talba żgħira wara dak il-ħsieb Alla tagħna, Mister tagħna, Sultan tagħna u Kreatur tal-Univers niġu quddiem it-tron tiegħek mulej, Mister Qaddis nitolbok sabiex tenni inħares lejk mulej bħal dik it-tarbija li tħares lejn omma. Għamel mulej li bħal dik it-tarbija tiddependi fuq omma hekk jiena niddependi biss fuq dak li tajt int mulej, fuq il-kelma tiegħek għax il-kelma tiegħek hija verità. Mulej tħallaqat li ġofija nieħu nirċievi suppliment differenti minn dak li inti qed tipprova tini mulej. Tħallaqat mulej tippermettaqat illi nieħu suppliment differenti mill-kelma qaddisa tiegħek. Imma għamel li jkolli laċ mulej għall-kelma pura tiegħek. Hekk biss nista' nikber bħal dik is-siġra imħawra ħdejjin nixxija mulej. Hekk biss nista' nikber persuna b'saħħti u qawwija fil-kelma tiegħek, spiritwalment sod fil-kelma tiegħek. Mulej, jalla qatt ma nkun niflaħ nixrob talim spiritwali supplementari mulej. Imlini bil-kelma pura tiegħek u għallimni niddependi biss fuq il-kelma pura tiegħek u l-ebda kelma oħra mulej. Missier nfaħħar l-ismek nolli ismek il-fuq unbirku mulej inti li sostni l-ruħi permezz tal-kelma qaddisa tiegħek. Nirringrazzjak mulej fisem ibnek Jaxua il-Messija, is-Sit u s-Salvator tiegħi, il-Prinċep tal-Paċi, ir-Re tar-Rejiet, irressaqdina it-talba quddiem it-tron tiegħek, għall-glorja tiegħek. Amen. Sakemm nerġa' narakom għal programmi oħra fisem sħabi ta' Malta Messjanika, ħbib tiegħi, nsellmilkom.